Realtà fil-ħajja tal-lum hija li koppji li kollhom problemi biex ikollhom it-tfal jirrikorru għall-IVF. Imma dan tajjeb, ix-xjenza qed tidħol wisq fil-proċess naturali, il-Knisja kontra l-IVF. Morna għandna ħafna speċjalisti u ndunajna li hemm difett illi bl-IVF biss nistgħu nissuperaw dan id-difett. Realtajiet tal-lum nisimaw esperjenzi, niddiskutu u fuq kollox nisimaw lilkom is-semmija. Realtajiet tal-lum il-Ħamis fil-5:15 fil-għaxija fuq Radju RTK.